Din ir-rokna qed tiġi miġuba lilkom mill-paġna ta' Facebook Kelma Kelma. Ix-xita ilha tlanġas minn dalgħodu. Xi tfisser il-kelma tlanġas? Tlanġas nużawha għal meta tagħmel ħafna xita u tibda nieżla kull qatra daqsix. Din il-kelma hija marbuta mal-kelma lanġasa aktarx għax il-qtar tax-xita meta jkun kbir ngħidu li jkollu għamla ta' lanġasa dejqa minn fuq u wiesa u attont minn isfel. Ix-xjenza tallimna li qatra xita ikollha forma ta' sfera mhux ta' lanġasa, iżda aħna l-immaġinazzjoni tiġri bina. Qalb tad-demm u l-laħam inħobbu npinġuha bħal qalb ta' San Valentinu u qatra xita inħobbu nxebbħuha ma' lanġasa. Ħafna nies din il-kelma jiftakruha fil-poeżija Ix-xita ta' Erin Seracino Nglott. Ix-xita li tinżel kull meta jiftlilha tara tibdilek, tqattarlek, tiżdiedlek, toktorlok, traxxaxlek, tbexxixlek, tlanġaslek u lili taħsilni, xarrabni, tawwimni, tkarkarni bla basra, ja ħasra, insirasra. Grazzi lil dawn il-kumpaniji tal-appoġġ tagħhom. Ta' Mena Estate, ta' Nenu The Artisan Baker, Pasta Zara, Maple Bakery u l-paġna ta' Facebook Kelma Kelma.